promozioni all'Arti Flada Volontaria, Kazin tal-Festa Santa Maria Abbat. Saru kol bħala promozjoni abriħal mal-Maltin u mat-turisti. L-elementi kola tal-frame, beers, cables, pompi u l-pittura, huma kollha xogħol il-membri tal-għawda. Il-frame fih 12 metru għoli b'6 metri wisa u 3 metri kont. Jibda magħluq, titla l-parti ta' fuq tiegħu, imbagħad jibni pittura fi 72 blokka u jerġa' lura l-istat oriġinali tiegħu. Il-frame jaħdem bit-tliet pumpi tal-hydraulic li jħaddmu gear cable tal-azzar. Il-gear mqabbad ma' cables tal-azzar oħrajn li jħaddmu 10 pompi b'distinz ta' 15 feet. Kull pompa tislajdja fuq rollers li jħaddmu l-blokki ħalli dawn jibnu l-pittura. L-innovazzjoni f'dan il-frame hi l-mod ġdid kif ġew użati pompi li jagħmel apposta membru tal-aħda. Ħalli l-frame jola 6 metri, imbagħad jibni l-pittura fi blokki. Il-kreativita edha fl-użu uniku tal-elettriku u sistema ħajdrolik li sarek apposta biex dekorazzjoni tradizjonali statika timbidha f'forda dinamika u movimentata. Dan il-grupp ta' żgħażagħ żviluppaw il-potenzjal artistiku tagħhom u rew kull din ġemgħa kbira ta' Maltin u turisti u taw promozzjoni lir-raħal tagħhom f'element artistiku tradizzjonali trasformat b'mod innovattiv u kreattiv.